L-istat ekonomiku ta' New Zealand jagħti wassal biex eluf ta' persuni qegħdin jitilqu mill-pajjiż u jsibu futur fost oħrajn fl-Awstralja. B'dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-Gvern ta' New Zealand stess u li ġiet irrappurtata mis-sit tal-aħbarijiet Amerikan CNBC. Minn din l-istatistika ħareġ li fi żmien sena minn Ġunju tas-sena l-oħra sa Ġunju ta' din is-sena kienu 131,200 persuna li ħallew il-pajjiż. Dan huwa rekord f'perjodu ta' sena b'madwar terz minn dawk li ħallew New Zealand marru fil-pajjiż ġar dak tal-Awstralja. Bħalissa New Zealand qed jiffaċċja diversi problemi ekonomiċi hekk kif il-qati qed jiżdied l-interessi u l-inflazzjoni baqgħu jinsew. Fil-waqt li tkabbir ekonomiku fl-ewwel kwarta din is-sena kien wieħed minimu. Dawn il-karatteristiċi waslu biex il-migrazzjoni minn New Zealand kważi tlaħħaq id-doppju ta' dik li kienet qabel il-pandemija globali. Apparti minn hekk l-effetti ekonomiċi qegħdin iwasslu biex anki dawk li kienu qegħdin jaħsbu biex jemigraw ukoll qegħdin jonqsu. Diversi ekonomisti qegħdin jattribwixxu dan kollu għall-għolji tal-ħajja flimkien ma' nuqqas opportunitajiet ta' xogħol. Fil-fatt dan wassal biex il-Bank Ċentrali ta' dan il-pajjiż qolla rata tal-interessi għall-ogħla rati sa mill-1999. Dan wassal biex ir-rata annwali ta' tkabbir ekonomiku fl-ewwel kwart tas-sena kien ta' 0.2% bil-qatt jiżdied b'4.7% fit-tieni kwart tas-sena. L-inflazzjoni kienet tammonta għal 3.3%. Fattur ieħor għal dan kollu għal fatt li l-Awstralja qed toffri pakketti ta' rilokazzjoni għal persuni li jaħdmu f'ċertu oqsma bħas-saħħa, l-infurzar u l-edukazzjoni fejn hemm nuqqas ta' ħaddiema. B'hekk huma eluf ta' persuni minn New Zealand li qegħdin jieħdu vantaġġ minn din l-opportunità, hekk kif l-applikanti m'għandhom bżonn visas biex jaħdmu f'dawn l-oqsma.